Pajjiżna klassifika fit-tieni post fl-Unjoni Ewropea dwar kemm qed jingħata spazju għal remote working f'postijiet tax-xogħol minflok il-lan tradizzjonali. Dan jirriżulta minn analiżi li saret mill-kumpanija BNP Paribas Real Estate ibbażat fuq ċifri tal-Eurostat. Fl-aħħar ta' Marzu li għadda s-Servizz Pubbliku Malti ħabbar tisħiħ fil-prattiċi tar-reduced hours, il-flexi time, il-flexi week u r-remote working wara konsultazzjoni wiesa kemm mal-uffiċjali fit-tmexxija kif ukoll mar-rappreżentanti tal-ħaddiema. Fit-tħabbira s-Segretarju Permanenti ewlieni Tony Sultana kien qal li dan għandu jwassal għal aktar flessibilità b'inqas burokrazija b'mod responsabbli, strutturat u effiċjenti. Żied jgħid li proprju bekk isir impjegatur aktar eżemplari bl-aktar prattiċi relevanti li jwasslu għal bilanċ bejn il-ħajja u x-xogħol f'pajjiżna. F'din l-ewwel fażi ta' modernizzar tas-servizz pubbliku, remote working ġie strutturat b'tali mod li sar aktar family friendly. Dan issa qed ikun eżempju wkoll għal negozji privati biex jimxu fuq l-istess linji jew simili fejn hu possibbli. L-Oppożizzjoni Nazzjonalista kienet ħarġet qatta bla ħabel kontra din il-qalba u sejħitilha diskriminatorja u li skonta kulħadd kien se jagħmel li jaqbillu. L-analiżi internazzjonali li saret fost l-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea tindika bil-maqlub u tgħid li kienet biss Irlanda li qabżitna bl-aħjar sistemi ta' remote working waqt li pajjiżi oħrajn kbar bħall-Olanda, l-Ġermanja u Franza klassifikaw eżatt warajna f'dik l-ordni. Fl-istess analiżi ġie notat kif mhux biss remote working u ta' benefiċċju għal ħaddiema nifisom iżda wkoll għal min iħaddem hekk kif jonqos il-bżonn ta' ċerti uffiċċji u riżorsi. Ġie notat ukoll kif kienet il-pandemija tal-COVID-19 li xpruna din il-bidla drastika hekk kif ma kien hemm ebda alternattiva oħra għal ħafna ħaddiema. Mistħarriġ separat li għadu kemm sar mill-Eurostat jirriżulta li fl-2022 50% tal-intrapriżi Ewropej li impjegaw 10 persuni jew aktar kienu jagħmlu l-laqgħat tagħhom online. F'dan l-istħarriġ il-persentaġġ ta' pajjiżna wkoll kien fost l-ogħla fejn klassifika fir-raba' post wara l-pajjiżi Skandinavi, perċentwal ta' 68.3%. Dan hu kważi 20% aħjar mill-medja fl-Unjoni Ewropea li hi ta' 50%.